Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilaqom għal podcast ieħor u kif tafu il-ko-prezentatur huwa George. Il-laħwa sorpriza dik. Kif inti kolossa? All right, inta right. Iva, jena tajab, grazzi. Super fantastic. Ek irrida kien. Dik importanti. Importanti li fil-ħodu tmur fil-mera U tliet tajt kwarti ta' I Malta. am super fantastic. U 3 kwarti ta' Malta u koll jistuqulek ek. Jalla. Għas mux kullħat. Il-kulħat nixtiequ l-ġid. Aħna l-kullħat nistiqu, ma mux kullħat tħobbok. Per eżempju, l-iktar waħda kera li tajt, għalija dak mejjet. Meta xi ħadd jagħmillek xi ħaġa, Le. forsi jiddispjaċik u tkun gravi, li tgħid meta tasal tgħid għalija dak mejjet, tkun fisser mibeda Imma li isma'. jsir tobodu, Ħalli. Ġifieri. Imma tittaraf li ma kuntest, kun Ma xista vera millek biex tgħid dak għalija Imma mejjet. jek tkun tajda waqt rabja, dak ma jfisser xejn. Da mhux waqt rabja u min jgħid. Jek tajda barra Per eżempju, inti fil-lista kun sinċir, għandek tnej li huma ħajjin imma lik mejti? Le, Jina għandi tnejn. anka meta għamlu l-ħsara. Le, ma nistiqx. Le? Le, għasina. Le, naħseb kelli tnej, issa m'għandix xara. Għasina. La wieħed mit veru. Għasina nsegwi Kalamita, nsegwi l-Don George, u Don George jgħidlek itlob għal min, kun għamillek il-ħsara. Ma mhux dejjem tista'. Il-mistiden tagħna tal-lun ukoll għamlu l-ħsara. Ma għalax. Għala. Għala ukoll. ħafna. Għala. Ta' ukoll, Imma naħseb iktar għala jien. Naħseb iktar U baqa sot. fil-verità min jafu barra ix-xogħol tiegħu għandu karattru ħelu u qalbu Ħafna tajba. mħabba, ħafna mħabba. Iva vera. Jiena meta ma kontx nafu personali. Tgħid kemmu. Ma kontx ngħid xejn għax jiena minn ma nafux ma ngħid xejn. Ne, ma tiħna titli, imma tkun tafu anka jarak, inħobbok jien. Għad nħobbok Ħafna. U nista' ngħid illi kemm illi nafu dejjem irċevejt rispett. Huwa illum inqisu bħala wieħed mill-ħbieb kbar tiegħi. Please, note check Joseph Bors, George ma jissarrafx. U aqsa niffermalek iktar ċekkijiet biex tkun taf. L-laħwa kif għala li fwiedik, fejnu Joseph tal-General Workers. Għax il-bank iridu jaqtawhom iċ-ċekkijiet biex tkun taf. Mux veru taddik antikwat. Li ħajaqtaw. Tamil lep. Allora kem tamil li transfer. Kontroll. Control. Xorta tamil control. Minu l-mistieden tagħna huwa Fidejk. tix inħallu sorpriża. Iva. Ara ġej. Grazzi illi qed issegu il-podcast tagħna fuq il-Facebook, fuq Smash Television il-ġimgħa fid-9:30 ta' filgħaxija qed iseguna ħafna George. Ħafna. M'intix taddili l-SMSs. M'intix taddili l-kummenti tan-nies. Irridu nintaqgħu. M'intix taddili għax xi ħadd bagħat kumment, Issa ara rġgħu kemm nagħmellek intajjur, ara kemm intajjur. U iva, kien hemm ħafna laqwa sindku tal-belt. Kien hemm xi ħadd nofs Malti u nofs Taljan, bat li SMS u ma
li ġbir. Imma dak għaddejtu l-Mrs. Xiberras. Alex Parixxu mela. Għazdik jitu ħoħsiba b'dawk il-kommenti. Bela, ħobbu u għobodu dan huwa Karl Stanjo Navarra. Hello, Karl, how are you? Tajjeb. Karl, kif aħna? Mux ħazin il-laħqu mal-ħinijiet imma. Isma, aħna għamilna naqra riċerka, ċekajna ma nisma dwarek. Fiċċejna fuq, Fiċċejna fuq. tħanna wara fejn mu suppost tħanna. Ukoll. Mela, inti tifel fost let nisa, kont imqarab ħafna, Dejjem. speċjalment tal-kejkijiet. Tal-kejkijiet. Jo tiġa mortem mint. U mela, meta bżan nibdaw meta zaħru jiġilaw. Imma le, Kalla kien nannu jgħamil il-kejkijiet. insi għad id-domanda lissa. Minuta. Stanjo Navarra, minn fejġej? Huwa Spanjol Taljan. Nitkellmu. L-antenati tijak minn huma? Minn Spanja. Spanjoli. Spanjoli. Mir-re ta' Spanja ta' Navarra. Tossok Spanjol? Assolutament. Laqas Grik. Laqas Grik. 100% Malti. Malti. Karl Stanjo Navarra minn lima lokal, fakkarni. Siġiwi? Jena Slimis imma noqgħod is-Siġiwi. X'naf li hemm konnessjoni ma' Siġiwi. ekku. Tħossok Slimis imma? Madniex ta'. Tħossok tal-Pepe? Definitivament li le. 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 Nistan kompli tal-kejkijiet. Illuminani. Inti kellek il-saħat fil-familja, jgħamil il-kejkijiet. In-nannu kien jagħmel kejkijiet. Il-nannu. In-nannu, Kien jagħmel- missieri. Kien dulċir. Le. Kien dilettant ħafna tal-ħelu, kien jagħmelhom ħal-balzan. Ġifieri in-nannu. Jagħmelhom għal pjaċir. Ara kelli 9 snin meta mit. Kif tiftakar il-kejkijiet? Zgulli niftakar. Disa snin, Għax niftakar. Meta morret kull Christmas kien konna morru għant il-nanna u n-nannu. U kien ituna kejk. Tajjeb, u dal-kejk ummi kienet tamlu fis-salott. Issa dan jiena kont inħobb u kont zaqqi ħafna Għadek. għal-pastarjali. Għadek għal-ħelu. U dal-pastarjali kien iżejjed Għal-ħelu, għadek. il-pastarjali bil-marzapan propja. U jiena kont sibt il-kaptu kif biex ma nurix il-lommet nisraq biċċi tal-pastarjali, kont naqta slice minn taħt, dejjem minn taħt. U l-pastarjala dejjem tonqos minn fuq. Ġifieri inti ma tkunx taf, allura kont dejjem nieħu slice kuljum sakemm mbagħad tibqa' biss il-werqa tal-frotta ta' U meta jmorru jaqsmu ma Ma jsibu xejn. Diki l-istoria tal-kejk. U għadu jħobbu Biex tara kemm kien imqareb. Ġveki konna 6 pasti kalamita u 5 f'min twaħħal. Fija, ekku. Għalek nidħol l-studio Isma' għandkom. xim dejjem jidħol l-istudio, x'għandek tajjeb illum. Eżatt. Hobbu l-ħelu għadu Ħafna, Minem ġej. Tħossok fessutek bejn tlet ibniet. Assolutament. Iktar u maħuti il-fessu. Inti żgħir, ġifieri? Le, jien il-kbir. Il-kbir. Jien il-kbir. Għandi oħti sentejn iżgħar un bat tewmin Mbagħad li hemm huma gap, tewmin ta' differenza ta' 14 sena bejni u bejnhom. Close intom. Iva ta' Jew ma tantx. Iva ta' ġifiri, per eżempju, dil-ġimma qed naraw Sanremo. U l-oħti li tħobb ħafna tara Sanremo, battila messaġġ, isma' sen qata' dawn nofsi oħra, u ġenninta. Bat kopja l-ħuti l-oħra għallu li ħalluha bikwita għaliex ħadġennina. Ma dak it-tip. Sanremo, taf li għas-segwejt xejjin, Sanremo, vera nħobbu Segwejt. Sanremo. Mhux kollu ta' Mux kollu leġi, ma sejjer sassjaw nofs. nofs ta' fil-ħodu. Pero mbagħad bħalhom mawx għall-ispettaklu, Ma l-kwalità. Jgħidu li jekk tkun fil-teatru Ariston, jgħidu jekk tkun fil-teatru Ariston, ma tuħux għozda skam tkun id-darax. Ovvjament, U television inti studio, visual, wires, għaddim eżatt, ma saqajk, Ekku. whatever. Bħalissa il-favorita hija Loredana Perte. Rodana Berte dejjem favorita. Eżatt. Loredana Berte. Ma jista' jinbidel kollox. Loredana Berte nammira ħafna jena. Li la l-oħta l-ħuwa. Karl, Karl ħossu aktar Taljan mill-Inglis? Le, għunet Malti Le, gburi. insa Malti, issa- Le, iktar Taljan, min jikolonizzani ma nkunx miegħu. Iktar tuħu pjaċir Le, għaxem- mużika taljana, ikla taljana. Kultura taljana, politika Ingliża mbagħad. Politika Ingliża. Naddu għal iktar serjetà. Il-pastijak minn ġurnalist mal-Partit Nazzjonalista għal ġurnalist mal-Partit Laburista. Kien hemm gap Mal-istazzjon- bejdak. Kien hemm gap Kien hemm gap, ġifieri jiena spiċċajt minn mal-Partit Nazzjonalista naħseb kienu l-2003.
Naħseb l-aħħar ħaġa li għamilt jien kont. X'kienet ir-raġuni li pakketu tlaq? L-ewwel net jiena kont dejjem. Jew kien hemm raġuni din naħa. Le, sekonda Jismu waħda. Joseph Muscat. Kien hemm parti minna sostanzjali. Jiena niftakar, jiena karriera tiegħi fil-Partit Nazzjonista kienet kont nirrapporta dejjem u kollox bit-tnej salħat lill-Ledi Fenekadami. Issa, mbagħad kienet ġi referendum deċiża u By the way, l-firmar. għala 90 sena u nawguraw. Iva. U l-firmar tal-trattat ta' adeżjoni. Jiġifieri Fenekadami ma kienx marem, ma xtar 20 senilu titkellmu. Fenekadami kien iddeċida li jieqaf u kien beda Lawrence Gonzi tantu hekk li fl-ewwel ta' Mejju mbagħad tal-2004 kien Lawrence Gonzi li mar. Dik kienet l-aħħar attività li għamilt jiena ma' kap ta' partit u Prim Ministru. Dik kienet. Ma kien Ġifieri, Gonzi li kien qallek jieqaf Dublin. jew Le. Kien kont jiena stess li jeddaqsek speċi ta' mission accomplished, eċetera, u mort nibda avventura ġdida. Diġà kienet fil-komma jiġifieri illi nimraħ barra minn Malta. Mal-Al-Ġazira ġifieri. Iva. Inti ġurnalist investigattiv. Kont, ġurnalist investigattiv, ma. Mhux kattiv. Imma mbagħad kont qed nirrapporta il-proċess kollu għas-ħobija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dak kellna kważi 10 snin, 15 sena ta' negozjati, eċetera. Issa. Jina tlaqt minn Malta, però qabel jiena lil Joseph Muscat kont li nafu minn mindu kellu 19 sena. Niftakru ta' kien għadu Tiftakru bil-Gold, mal-wan. Iva. Konna sa' sitra, anki inti naħseb kontem, meta konna morna t-Tunezija. Konna morna t-Tunezija. Kienet xi attività, konna morna grupp sostanzjali ta' ġurnalisti Maltin. It-Tunezija titkellmu l-early 90s. Tikxifx kollu, ġus ma konċatlu l-ġorġ. Kisma jak mortu Early għandix 90s. Insomma, kien hemm insomma, u niftakar qabel ma mort l-Ingilterra mal-Al-Ġazira, kont mort naraħ il-Joseph Muscat u għatlu Joseph, għatlu biex tkun taf, għatlu jiena man naħa tiegħek għalfejn. Għaliex jiena għajjejt illi nara partit politiku illi m'għandux aktar skop għall-eżistenza tiegħu. Daqshekk. Ekku, għalli b-serjeta, għatlu, iva b-serjeta. U niftakar dawn il-preċiżi kermit. Għatlu, let's work to get you elected Prime Minister. Dak il-preċiż kermit. Għalli, welcome aboard. Issa, jiena minn dakinhar qudiem ma smajtx minn għandu, għax jiena bort l-Ingilterra, dak kien il-bażi tiegħi mal-Al-Ġazira, għadda żmien. Meta titkellmu għadna 2004-5 hekk jisu xi ħaġek. Jidirli xi kienet xi ħaġek anyway. Għalissa ħalli ftit mal-Al-Ġazira, qabel niġu lura Malta mal-Wan u mal-Partit Laburista. L-Al-Ġazira li mill-aktar esperjenza ibsa. Kont rakkontajt li darba li kontu f'karozza. Hemm tnejn. Hemm tnejn. U sparaw ukoll, ġifieri. Ekku. Insomma, ismani, meta tkun jiena mal-Al-Ġazira kont l-ewwel bdejt nagħmel il-Kapitali Ewropej. Ġifieri kelli diversi presidenti, prim ministri, eċetera, xogħol li nagħmel normali, insomma. Però mbagħad qalu li isma' tixtieq tmur il-Vant Nofsani? Mela, ma marx. Mela, ovvjament, qabel ma tmur il-Vant Nofsani biex nippreparawk, ovvjament, inti trid tagħmel il-kors ta' hostile environment. Inti ma tistax taqbad u tmur hemm minn għalik xi cowboy ħadd taffronta psikoloġikament u fiżikament żona ta' gwerra. Min jaħseb li jista' jagħmel hekk? Qed jagħmel l-ikbar żball għaliex inti trid tipprepara ruħek għal kull eventwalità. Tantu hekk illi daw iħallsu ħafna flus lil kumpaniji li jkunu magħmula minn ex-soldati ta' Special Forces tal-SAS Ingliżi. Dak fl-SAS ma tistax tibqa' sa wara 25 sena għaliex jisuk pala anzjan. Allura dak l-expertise tagħhom jużawh pala trainers, pala persuni li jħarġu lil ħaddieħor għal żoni ta' gwerra. U konna nkunu mill-Ġazira, mill-Sky News, BBC, eccetera. U tuk iċ-ċertifikazzjoni li inti tajjeb biex tmur dawn il-postijiet. Jiġifieri inti tibda toqgħod attent, jiġifieri inti tibda ipoġġuk fil-frame of mind biex tkun lest tal-kull eventualità, ġifieri tuża widnejk, ix-xam, is-sensi kollha għal dak li qed jiġi madwarek, dawn huma kollha affarijiet li salvawlek ħajtek. Jittrejnjawk saħansitra illi mek tkun ġo kamra tista' tibda taraf vettura ġejja u skont il-pis, ġifieri kemm ikun jista' jkun li kien hemm nies ġo fiha.
Jiġifieri meta tisma' karozza tavvanza, qed tifhem, issa skont isit inti tista' tipproċessa mill-ħoss il-pis tagħha kemm jista' jkun hemm nies hostiles, qed tifhem li jkunu ġovija jista' jkun hemm tnej hemm differenza pereżempju dak karozza normalment tkun mobbija berba, eċetera. Imma insomma biex naqtaw fil-qasir, jiena servejt kemm fl-Afganistan kif ukoll fl-Iraq. Issa, Bħala ġurnalista. bħala ġurnalista mal ġażiri, ġifieri aħna kunu kruta kważi 10 minn nies, ikollok il-rosters, ikollok il-postijiet fejn noqogħdu, bil-private security miegħek. Sigurta. Żgur, li jkunu wkoll ex Special Forces li jitħallsu belli li jri kuljum mill-kumpanija li jkun qed taħdem għalija. U inti titgħallem dejjem, it's a learning curve. Kuljum hemmhekk dejjem titgħallem dawn il-postijiet. L-ewwel nett qatt m'għandek tiddubita dak li se jgħidlek min qed jipproteġik. Għax dan huma speċjalisti. Jiġifieri din darba minnhom li ftakar jgħidlek 3 o'clock, jiġifieri in-naħa tiegħek, jiġifieri 3 fuq skont l-arloġġ. Incoming, b'baxxi rasek u vera, ma nafx kif semaħħa imma mortar tiġi minn raqbi fuq rasek. Ġifieri jekk ma toqgħodx attent għal kollox, xejn, inti mejjed, dew da postijiet li ma tridx tiċċanzja. Niftakar it-training tagħna kien jinvolvi anki ipotezi ta' ħtif. Ġifieri ħtif ta' ġurnalisti, ħtif ta' persuni tal-minnaħa tal-ponent, kienet ħaġa komuni dak iż-żmien. Qed nitkellmu f'dak li kienu jgħidulu the surge. Ġifieri kien hemm awmin tal-insurgents, tal-ribelli kontra preżenza Amerikana ġol Iraq. U niftakar darba minnhom deħlin lura minn Tikrit. U għemmek biex tiġi lura ġo Baghdad, inti tisserreb qalb il-blokki tal-konkos. Ġifiri biex inti tnaqqas speed, issa ma' kull blokka għandek soldat Amerikan bil-armi puntati lejk. L-ewwel jisparaw lejn il-magna, u mbagħad jisparaw għal ġol windscreen. Ma din darba ma kienx hemm soldati. Kien hemm biss fl-aħħar grupp ta' irġiel illi kienu armati bil-Kalashnikovs. Issa, inti, polar fil-gwerra tal-lum huwa, illi inti ma tafx minnu l-għadu tijak, għax in-naħa l-oħra m'għandhomx uniformi, kolħat jilbes normali. Tajjeb, l-uniku soldati li hemm huma is-soldati Amerikani jew dawk tal-alleanza li kien hemm. Taraf. Allura, inti ma tafx jekk humiex friendlies, ngħidulhom friendlies, jew hostiles. Tajjeb, issa, inti trejnjati li meta tkun ġol karozza tivvjaġġa, x'inti ovvjament hemmhekk isħana, kważi 50 grad Celsius, qed titkellmu ta' jiġifieri, għandek l-air condition ġo l-ġip, il-4-wheel drive li jkollok, qed issuq is-security, wieħed Portugiż Antonio, nsellimlu għaliex illum huwa il-kap ta' trainers tal-Special Forces, tal-Special Pulizija Speċjali ġol Brażil. Ġifieri daw jitlu għal-traffikanti ġo l-postijiet, imma insomma, hardcore. Imma, insomma, da Antonio qed isuq. Għandu l-interpretu fuq il-sit ta' warajh, jiena fuq is-sit tal-passiġġier, ovvjament il-left hand drive, tajjeb, u mbagħad għandi il-cameraman u għandi producer. Inti twiqi ma talaqhomx kollha, tħalli jisu pulsir, tajjeb biex tkun tista' tisma' ħsejjes minn barra. U niftakar aħna waqafna fit-tarf daw il-konki, il-blokki tal-konkos. U jiddaħħal il-Kalashnikov, jgħet minn daw l-irġil daħħal il-Kalashnikov minn ġol ġiġa. Inti it-trejnjat tħares qatt lejhom, dejjem ħares il-qoddim, għarħum jgħidu. Però Antonio mal-ewwel jien qed naraħ, jiġifieri, ideħ fuq l-steering, it-tnej li huma, però jiena naf li mal-ġemp fejn għandu l-handbrake għandu pistola. U bil-forsi kollok il-pistola, u mdalla kellu pistola. Aħna ndunajna mill-mod ta' kif kienet jġibu ruħom daw, illi di ma kienieċ roadblock, daw ma kienux pulizija, daw kienu lesti arħtif. Issa, huma jafu koll illi min qed isuqna s-soltu jkun aġent ta' sigurtà. Tajjeb? Però allura Antonio rrid jipproċessa dak l-informazzjoni kollha f'ħakka ta' frazzjoni ta' sekonda. U jien niftakar illi sakemm tpetpet għajnejk il-ġismu li għandu għaw, il-Kalashnikov li għandu għaw, bit waħda jitlaq mill-steering, jaqbat il-naħa ta' qoddim tal-Kalashnikov u jolli għal fuq. Bil-blit l-oħra jaqbat il-pistoli, jispara lejn mill-ġol windscreen għal qoddim u jisuq fl-istess ħin.
Jien ħdeħ dil-widna għamil kważi ġimma ma nismax, għalix konna ġu kabina ta' karozza, ġiviri, u jispara u jisuq. Ġiviri, dik kienet esperienza li salvatilna ħajjitna kollha. Pero l-arġo Baghdad kien Issa qed tara film. xi 6 xhur wara, xi 6 xhur wara, Veru. meta konna ġol lukanda Għal-kamra person din ta' tripod. Meta konna ġol kapital, ġol ċentru ta' kapitali, ngħidu l-Green Zone ta' Baghdad. Fejn hemm il-lukanda ewlenija, fejn kien hemm l-aġenziji kollha tal-aħbarijiet preżenti hemmhekk, fejn ngħixu ta' kuljum. Però ma tista' tmur imkien għaliex huwa letteralment il-roundabout dik il-famuża roundabout fejn kien hemm istatwa ta' Saddam Hussein li kienu waqgħu. Hemmhekk kien kollu tankiet Amerikani, il-qofol tal-belt, però kollu kordun ta' sigurtà. Ma tistax mur law jew lem, kull m'għandek tagħmel 100 metru pass u lura ġewwa. U niftakar kelli chief engineer kien Skoċċis. U għalli morru niddu passej, għalli morru niddu sigaretta għalli reġgħu nitlu, għax inti ġewwa ma tistax pejjeb tant hemm apparat ta' kulħadd li ma tistax pejjeb ġewwa hemm il-periklu ta' nar. Kulħadd għandu l-fuels hemmhekk għax inti ma tmux tifhem id-dawl kollu bil-fuel. M'hemmx kulħadd bil-generators. U tista' timmaġina kollok xi 17 l-aġenzija tal-aħbarijiet u kollha bil-generators, tista' kollha bil-generator tiegħu timmaġina kemm hemm fuel li kapaċi jaqbad. U hemmhekk niftakar li l-ewwel taqqas twieqi ma jkollok għax kollox mifquh bil-blast, jiġifieri kemm it-tella s-sodda u tala it-tieqa, jiġifieri tella s-sodda mal-ħajt. U niftakar dan l-engineer li kelli mal-Al-Jazeera huwa ex-ukoll Special Forces mal-Ingliżi li xogħlu kien jiddetektja il-bombi illi jittieħdu bil-mobile phone. Illi titriggerjom bil-mobile phone. U kien jiservi fl-Irlanda ta' fuq. Insomma, dan nimxu ġifieri il-militar jafu sew. Għedin nimxu ma' dal-madof ta' roundabout, eccetera. U naf li għandi il-kameraman tagħna li kien ġol kamra għax kien ħajjaħsel il-ħwejjeġ tiegħu għax inti taħsilhom ġol banju m'għandix kien laundry, taħsilhom ġol banju u mbagħad tonxorhom biex jinxfu. Aħna nżilna eċetera u qed inħarsu lejn il-gallerija da ħareġ it-tripod tiegħu biex jitfaħ l-ħwejjeġ fuqhom. Għannis il-tripod fejn poġġa l-kamera. Iva, tliet saqajji li fuq tistrieħ il-kamera. Ħareġa fil-gallerija eċetera. U ħaj lesti biex jipoġġi t-t-shirts u l-qalzit fuq u daħal li kun jista jinxfu. U da l-engineer tijaj għalli, are you seeing what I am seeing tara dak li jtnara jien? Għatlu għal-xiex. U daj, għax daw jindunaw id-dettal tal-ħagġa fil-training tagħhom. Et naraw tank tal-Amerikani, zazuħ fuq, u taj ġifiri, jekk għandu 18-19 sena. U l-kanun et idawru biex jippontaħ lejn il-lukanda. Għatlu għara kemm mistramba di. U jagħmel ħossa x'tank kbir, tqil ħadid. U waqaf, għax issi tisma' klik, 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 u jikklikja para ġismu meta jdur. Tifhem dak il-biċċa ta' fuq tat-tank. U jikklikja. Kienet isuq żagħżugħ. U parkjat, imma qed idawru, jiġifieri dejjem kien ipparkjat, dejjem normali, jiġifieri isek l-infant jistrieħ. Imma f'daqqa waħda tidawwar rasu. U fil-moment li inti tipproċessa isma' dat jippunta lejn il-lukanda, jagħti tir. Jiġifieri is-soldat ħaseb illi t-tripod illi kien hemm fuq il-gallerija ta' dal-kameraman tagħna ħaseb li kien mortar, u veru jekk taraħ mill-bot, jiġifieri bitlet saqaj, isu mortar mill-bot, imma seta' ovvjament jivverifika din hija parti mill-paranoja. Faqa s-solar. Għatel il-kameraman tagħna, tnejta Reuters li kienu fil-kamera ta' ġembhom, l-ar li kien hemm li mill-blast niżel in-nar għal fuq il-generators li kienu isfel, parkjati, splodew dawk u taret il-restorant li kien hemm il-restorant jiġifieri. Fi straġi. Jiġru. Jiġifieri wien niftakar għax imbagħad inti tibda ssir ċiniku. Tant tibda tara imwiet għal xejn fejn il-ħajja ma tiswa xejn, tibda ssir ċiniku lejn il-ħajja. Akku. U niftakar illi mlaqqas każ issa jien laqqas nidħol ġo sptar għaliex niddejjaq
niddejjaq ħafna. Imma li tiġri fuq, tmur fil-post, issibu u żomlu l-intestini ġewwa biex itteħ l-aħħar ħajja bidejk stess, isu ħaġa normali. Qed tifhem? Issa bit-tallim li tallimt, mentalment affarijiet bħal dawn mhux ta' Jibqgħu, però naħseb li kont fortunat li libt mal-ewwel, ġifieri ħriġt minna mal-ewwel at the right time. Ġifieri inti li titla' tara lill-kollega tiegħek qed iżommlu l-intern biex ma joħroġ. Ma jiena kont ksirta minn magħhom għaliex niftakar meta konna ċempilna lura għednilhom isma' ġraddi traġedja. L-ewwel rispons tal-ewwel persuna li kelmitna. Apparti li kienet intom all right, issa ħanibatu li kameraman ieħor. Tibatu li kameraman ieħor. Mela da xi spare part. Fimt? Dak kien il-moment li trigger jan isma' hawnhekk qiegħed fil-post żbaljat, mhux mal-kumpanija żbaljata, imma qed ninduna li l-umanità spiċċat. L-importanti li tini il-rapport, anzi ma għallek se nidħlu live issa. Iva. Għall intella il-viewer. Iva. Kollox esklusiv. Kollox esklusiv. Mela, imbagħad mill-Al-Jazeera mela l-esperjenza Bloomberg. U hemmhekk ġrat xi ħaġa. Hemmhekk ġrat xi ħaġa. U kemm xi waħda ġraw. Li ikkummentajt fuq li kien qal il-Prim Ministru Grek u l-euro ċaqalqet. Iva, di daw affarijiet li għalmuk, mela. Bloomberg hija l-ikbar aġenzija li tinfluwenza s-swieq finanzjarji tad-dinja. U niftakar li kontem kienu kombinazzjoni tħalt naħdem magħhom literalment għallu l-isma' inti ġej minn pajjiż żgħir, qiegħed fiż-żona euro, eċetera, tixtieq li tkun fil-core team tagħna għall-intelligence tas-swieq tal-Eurozona, mela mhux xorta jien u nserta bdiet il-kwistjoni tal-Greċja. U niftakar jili kien jitla l-Ministru Edward Cicluna, kien jitla l-Prim-Ministru Joseph Muscat, u l-sija attual ta' negozjati. U l-Greċja edha dejjem tittikel minn ġewwa, tittikel u tikkolla. U niftakar illi dakka tant kienet f'sitwazzjoni ħażina illi kull nhar ta' ġimgħa il-Bank Ċentrali Ewropew ġo Frankfurt kienu jiltaqgħu l-gvernaturi kollha tal-Banek Ċentrali Ewropej, ġifieri inkluż ta' Malta, ġifieri, li jagħmlu dan il-kunsill li jiddeċiedi u jivvutaw biljun u nofs kull ġimgħa biex l-Griegi kienu jibbatuha l-Bank Ċentrali ta' Ateni biex ikollhom biżejjed flus ħalli jħallsu l-pagi u l-pensjonijiet. Tajjeb għax dan jekk tara l-accounts book tal-Greċja kienet kollox fl-aħmar. Kellhomx flus biex iħallsu lin-nies l-ħaddiema ta' ċivil, l-pensjonijiet, benefiċċji soċjali xejn ma kellhom. U niftakar għalli issa tara il-boss tiegħi kienu kollu Amerikani, għalli issa tara għalli kif aħna biex titgħallem inti tal-organizzazzjoni tagħna kemm hi b'saħħitha. Għalli ħana f'dak biex mis-sorsi tiegħek inti tkun taf kemm kun il-vot tal-Bank Ċentrali Ewropew l-Bank ta' Ateni bl-iskop li jisalvaw. Għalli ħanajdlek, mela l-Griegi qed jitolbu 1.5 biljun 1500 miljun euro biex ikunu jistgħu jgħixu għal-ġimgħa. Għax minn ġimgħa għal-ġimgħa. Flus Ewropej biex imorru biex jisalvaw il-Griegi ġimgħa għal-ġimgħa. Għatlu x'għandek bżonn minn għandi għall-inti trid titkixxef kemm ħajiddeċidu li sajtuhom. Għatlu ħalli fidejja. U jiena ġibt iċ-ċifra. Iġveri għadhom għaddejn fil-laqa. U ġibt iċ-ċifra. Għalli ħanafdak u ħanipubblika. Għalli issa tara, għalli inti għandek il-graf tas-swieq internazzjonali, għallek għandek l-euro kontra sterlina u l-euro kontra d-dollar. Palissa biex għax il-Grigi. Isma di, għax il-Grigi jedin ħażin, l-euro jgħad baxx. Tajjeb, niżel fil-valur. Għallissa tara kif ħanafas il-gow tal-aħbar tiegħek. U mhux biċċajt ngħidlek, l-influenza tad-dinja skont l-aħbar. Kif appena jitfa' illi l-fiduċa tal-Bank Ċentrali Ewropew marret għand il-Griegi biex jittihom is-saħħa, dak reġa' ta' fiduċa immedjata l-investituri u tara l-vleġeġ tilajn il-fuq. Inkredibbli. Dak ifisser illi min, ġifieri għal min juża, ġifieri għal min jaħdem bil-finanzi,
seta kellu gwadan, għalli ġveri minn kellu per eżempju 100 miljon, seta kellu gwadan ta' 100 miljon oħra fuqhom. Għara da' xej, is-swieq internazzjonali finanzjari kif jaħdmu. Isma, jummin palmeta ma tħossokx imbezza ma jitfalek Palmeta il-responsabilità. titħabbar gwerra, jekk Le, titħabbar ħanajdlek, gwerra, dak li jgħalmek huwa illi kun preċis, għax hawnhekk għandek il-ħajja ta' pajjiż fidejk. Ejjima, Illum il-finanzi sar ħajja ta' pajjiż. Anka li inti li kont Mela. 100% li dak is-sors huwa tajja. Aha. Ma ħass, naf Le, għax bat tidħol l-impika ta' Malti. Għaliex inti tamela ma' ġurnalisti li jenom stabiliti hemmhekk snin twal, big names qed nitkellmu, inkluż ikollok rivali pal tipo Reuters u CNBC, eċetera. Mela. Tajda jien għandi l-aħbar sitzijat qablek. Ha, huda. Ekku, mela, f'żewġ rakkonti kważi ħadna program, imma interessanti, inti isek tara fin, popcorn kien joqsok, popcorn, missa niġu għal-Karl Malta, ġi Malta, u għasta jkonna bżon program miħor, zgur, ġi Malta, u mbagħad mill-ewwel mal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Wan, kien il-Partit Laburista li batalik, jew kif ġrat il-ħaġa? Niftakar kien Joseph Muscat, li jgħan kont iżom kuntat miegħu. Għalli għajja nil-taw, għattu, mela, le. Għalli għaddi idea, għalli forsi għalli għed toġbokx, għalli namlu l-aħbarijiet ta' 7:30, għalli parla ma għamlu Amerikani, għalli fil-news ta' 7:30, ma' Karl Stanjo Navarra, għattu mela għatidom jamnu l-ewel astronauta Malti, Tony G. Full-One, għalli għatidom ġima għalli joqodu n-nista. Għatlu ħanaħsibha ftit. Għanet jirreferi għan-nistan. Għall-udjenza ta' għan. Għatlu f'daqqa waħda bot, kienu diġadda u xaxa snin, ġifiri, jew ma nafx kem. Għalli, le. U somma, bdejna mixin lej dik id-direzzjoni li kolli l-aħbarijiet ta' 7:30. Kun branded speċi ta' ġimma qabel, konna diġa titkellmu Jason Mikallef u kol, nsellimlu xaka bnidem fit-television li gwidani sew. Għalli reġabdili ta' għatlu reġabdilek. Għalli ħanamil biex xogħol oħra. Għalli qabel l-aħbarijiet, program ta' kull-jum mit-tnejn sal-ġimgħa. Għalli tmexxili l-aġenda tal-gvern. Għatlu san semmuħ jien. Għalli għara ma kienx hemm program Pjazza Tlieta. Għannamluha pjazza wkoll. Għatlu namluha pjazza. Għatlu zguru, sejfi għat fuq il-wan, għalli l-iktar għalli għatijom ġimma n-nis u joqodu ta' issir l-ewel program u ma kienx hemm bżonn ġimma. Lawk mill-ewwel in-nies. Iva. Però in-nies illi fil-fatt li inti kont magħruf bħala illi inti kont taħdem fil-Partit Nazzjonalista u Medifen Akadami, il-fatt li raw kemmek il-Laburisti. Ħanajdlek ħaġa. Għalihom hija rebħa Joseph Muscat. Ħanajdlek ħaġa. Jien niftakar ir-riżultat ta' 2013. U jien niftakar kontila t-tarax ta' Kastilja flimkien mal-kollegi Ramon Attart, Jonathan Attart u Kurt Farrugia. U n-nis li kienu barra dak wara l-barriers kien hemm eluf. Ma kienx hemm wieħed li jajjarni. Ma kienx hemm wieħed li jajjarni. Taf x'kienet il-kelma? Welcome home. Welcome home. L-ewwel partit. U dak kien ara kemm kien hemm żmien qabel x'jiena dħalt fil-1 fit-2016. 3 snin wara. Welcome home. U baqgħu f'moħħi. U kieku qatt sibt partitarju wieħed laburista li kellu lew xi mibeda jew ħdura mhux lejja, lej ħaddieħor. Kulħadd dejjem tkellem bimħabba u b'rispett li ħaddieħor. Minna ħal-oħra mbagħad, ovvjament. Mbagħad il-naħa l-oħra inkredibbli. Isek libt minn istrani sirt Musulman. Għamilt l-ar ereżija li tista' tagħmel. U dak l-ar li tista' jkollok. Illi għall-inqas għajdli ħabib tiegħi, inqastek xi ħaġa, ħabib tiegħi, x'nistgħu nagħmlu biex għall-inqas ħaddieħor bħalek li kien militanti bħalek ma jitlaqx ukoll għax jien m'iniex l-uniku wieħed. Hemm barra, hemm mijiet fuq mijiet. Tajjeb, inkluż membri parlamentari li kienu membri parlamentari. Qed tifhem? Jiġifieri ma tistax tinżel iktar livell baxx illi titlef dawn in-nies u tqishom bħala l-edewwa tiegħek. Inti illum. Sewa?
Ovvjament, il-ħinat dan iġin Sew. mixin pass, imma ovvjament irridu nħaltu id-diskussjoni. Il-Partit Nazzjonalista, minkejja li qed ipinġi il-make-up li Sew. qed jirranġa Sew. l-affarijiet b'dan il-mexxej illi hemm preżenti. Sew. Taħseb li l-xquq għadhom hemm? Xquq, konsenturi kbar u jien nassigurak li sal-elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Partit Nazzjonalista jkun inqasam mill-inqas 2 jew 3 biċċiet. Għaliex U taħseb- għattor tal-kap, Le, huwa tort ta' it-taħwit li għandhom, ġifieri qatt ma koltivaw sens ta' għaqda. ġifiri, L-uniku ħaġa li jistaw kien- jibdlu l-kap għax l-istess Ara, ħaġa. l-uniku kap li żamm laqda kien Edifen Akadami, għax kien hemm ħaġa komuni li taqadhom. Tajjeb, din id-darba l-uniku ħaġa li żommhom komuni taqadhom mhijiex l-Ewropa jew da, hija l-mibeda tagħhom kontra l-Labor, biss. Meta kollok il-mibeda pala l-gwida, inti għandek riċetta l-dizastru. Għax m'għandekx program alternattiv għal-gvern tal-lum, allura jekk m'għandekx jekk ma tkunx proposittiv, m'għandekx jaqdek. M'għandekx, kulħadd tal-rasu, l-ambizzjoni għal-poter. Dik biss, meta kollok ambizzjoni għal-poter, perikolus, partit perikolus. Bernard Grek taraħ għar minna Adrian Delija jew aħjar? Skont fuq xiex għar, jina nara Bernard Grek mhux preparat, mhux politiku, inkapaċi għax m'għandux la l-esperjenza, la l-autorità u lanqas il-kredibilità. Jiġifieri another reċetta oħra l-diżastru. Il-fatt li ju tilef biktar minn 40,000 tara Handicap kbira. mhux posta li baqem Fl-alternativa, min seta? Ħadd ma jrid jidħol għaliha, ħadd ma jrid jidħol għaliha. Ħadd ma jrid jidħol din responsabilità. Dik l-qara, qed irġilhom għar minn dak li ġara fi Franza, fejn l-algollisti u laqas is-soċjalisti m'għandhom mexxej illi tajt il-to aspirazzjoni, spiċċaw b'Macron li laqqas għandu partit, fimt? Il-Partit Nazzjonalista spiċċa partit illi ungovernable, għaliex hemm wisq interessi ta' poter individwali. U Bernard Grek mhuwiex il-persuna idoniju biex jidħol għalija di. Issa jiena ili nafu l-Bernard Grek minn mindu kont għadni żagħżugħ, jiġifieri ftit iżgħar minni huwa, imma mhuwiex it-tip li ara min jidħol għal biċċa xogħol ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista wara Edifen Akadami għadu laqqas jaf iż-żarbuna xi xdieħel. U l-elettorat barra jafu da, ta' l-elettorat barra jafu. Jekk jinbidel il-kap. Jekk jinbidel il-kap l-istess ħaġa. Per Sakemm eżempju- għandek l-istess nies li formaw il-grupp parlamentari u li jmexxu li ġifieri minn wara l-kwinti, m'għandux tama. Per eżempju fil-medja, iktar fil-gazzetti indipendenti rajna u tissama per eżempju bħal Mezzala. Sew, ma tiġix, żgur ma tiġix. Taħseb li Mezzala tħalli l-pożizzjoni li għandha biex tmexxi. Assolutament. L-għunet, Roberta Mezzala għala kappelli li saret il-nexxila s-sir. Irnexxiela, Maltija mela, bħali, mela, mela. illi 26,000 paga pajis li ngħidu lill-President tal-Unjoni Ewropea. Ma lillin mill-paga. U minu, imma mħallas Iva, 26,000. lillin mill-paga. Roberta Xtajjeb, Mezzala ġo. ġeja minn pajis. 27,000. 27,000 Ekku, fix-xahar. pajis sajr pal-Malta li tirnexxilek issir il-president ta' din l-istituzzjoni. Irnexxila xapo bil-najdula. Tajjeb, imma Roberta Mezzola ma tiġix biex tmexxi il-Partit Nazzjonalista. Biex tiġi Roberta Mezzola, trid tkun ċerta illi il-klikek spiċċaw. Kemm ma tfal jgħaddu mit-sena u jkunu għadhom bil-klikek. Għalhekk għatlek, sa' elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Partit Nazzjonalista jkun inqasam fit-tnejn. Ejja ħanpoġġu l-istampa naf li sar il-ħin. Fost it-tifrik taħseb li hemm la Repubblika jew Ara, id-dak jiena mill-analiżi tiegħi. Jiena ngħidlek illi illum jew petada Repubblika jsir partit politiku għalih u jieħu nofs id-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Jieħu nofshom u jikkontesta l-elezzjoni b'dik dak id-deputati fuq l-lista tagħha. Isma' kien hemm żmien wara il-Perit Mintoff li l-Partit Laburista għadda. U mbagħad daħal Alfred Sant u bdejna l-affarijiet bdew jisom. Nselmu l-kollega tagħna, Emi Bezzina, Emi. number one. Mbagħad daħal Alfred Sant u bdew jitranġaw xi affarijiet jinnaf Sew. fetaħ l-istazzjon ta' Sew. televiżjoni tar-radio. Imbagħad daħal Joseph u sar terremot, ġifieri ma temminx. Kien hemm Karmenu, Kien hemm Karmenu, mbagħad Alfred Sant daħal Joseph u sar terremot. Il-Partit Laburista imbidel kompletament. Temmen li għad il-Partit Nazzjonalista jsib li xaħat bħal Joseph Muscat jista' jagħmel dan it-terremot kif qed inti semmejt klikek.
Għallek tiġa jaslu għalija madhom il-bot. Jiena nannitti kienu jgħidu l-isma fil-Partit Laburista jista' jkun kien hemm klikek. Jiena nawgura mill-qiegħ ta' qalbi illi l-Partit Nazzjonalista xi darba jkun gvern alternattiv, għaliex huwa ħelti għal pajjiżna, ħelti wkoll għal Partit Laburista, illi kollok ma' min tagħmel tkun interlokutur li ma' min tħabbat l-idejat, illum il-Partit Laburista huwa priġunier tiegħu innifsu għax m'għandu lil ħadd ma' min iħabbata, litteralment saru amateurs il-Partit Nazzjonalista li jaffrontaw il-politika isom deħlin għall-logħba ta' pizzi kanna. Min għajn ta' ġurnalist li t-investika, rajt per eżempju li Adrian Delija kienet jidġilet il-dawn il-klikek u għalek għamu kontriħ. Jena jmu għacħala, għamu kontriħ kien għawnek. Mistieden u għapersuna u podġew lil. Kien elet kont kif suppost. Muxek. Isu, ħafna jidulek, l-Adrian Delija prova iċċaqla u jgħamil xie terremot. U kienet dik ir-raġuni li daru kontriħ biex isma' jew tagħmel li ngħidulek aħna. Ara, sa kif huma l-affarijiet illum, issa ejja ma nkunux. Ejja nkunu maturi. U dak li qed ngħid jiena konvinti li qed jgħidu ħadd ieħor hemm barra. Sakemm fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx iktar l-influenza tal-Knisja u ta' interessi oħrajn, tajjeb, il-Partit Nazzjonalista ma jfiex. Ma jfiex. Jew tagħmel politika. Taħseb il-Knisja jew tagħmel reliġjon. Le, ismani. Il-Knisja hawn min jisserva bil-Knisja ġol Partit Nazzjonalista. Tajjeb nkunu ċari. Imma il-Knisja wkoll kultant qed tiddajjef, ġifieri ma tistax. Il-Knisja jiena dik rispett lejn il-Knisja. Il-Knisja tiddajjef meta tindaħal fejn ma jesajix. Għandik eżempju. Indaħlet pereżempju fuq id-dawl ta' Kastilja, imma mbagħad fuq membru parlamentari Ewropew David Casa li parti mill-vot li jivvota kontra Malta kien hemm idħol tal-abort. Il-Knisja ma tkellmet xejn. Li pereżempju għandek Europarlamentari Laburista li huwa Alexa Ġussaliba li għam u tkellem fuq tal-prezzijiet, eccetera, u faqar u mhux faqar. U l-Knisja ma toħroġ u tappoġġjah, ħaġa. Ismani, il-Knisja, jiena dik kull rispett lejn il-Knisja, ma ħadd ma jaħseb li jiena kontra l-Knisja, ħabib ukoll tal-Arċisqof Monsignor Xikluna. Politiku l-Arċisqof. Fl-opinjoni tiegħi iva, u għandu jkun ta' xejn politiku, ta' nkunu ċari. Jiena nammiraħ. San Pawl kien politiku wkoll, ta' jiġifieri biex inkunu kien politiku fis-sens. Anki Ġesu, mhux kulħadd jipprattika l-politika tajjeb issa għax il-politika. Anki aħna nagħmlu l-politika. Iva. Politika. Alla ħares ma nagħmluhiex. L-Arċisqof fej dawn l-aħħar kemm li nagħmel pjazza għata kuntatt u kien kont irċievi il-messaġġi l-ewwel hemm għata kuntatt totalment. Msellimlu jekk qed isegwi. Tistiednu. Stiednu. Ma naħsibx opportuna. Għandek xi tgħidlu. Għax il-programm tiegħi huwa differenti, huwa programm tiegħi huwa politiku u mhux il-post fejn inġib il-kjab tal-Knisja Kattolika Maltija forum politiku. Pereżempju tistiednu ħames ix-xirka. Tista' wkoll. Però edizzjoni speċjali ta' pjazza. Tajtek idea. Iva. Però kif kont qed ngħid huwa il-Knisja għandha rwol, iva, però m'għandix Ara, il-Knisja tista' tagħti gwida bħala parteċipi fis-soċjetà tagħna. Aħna ma nistgħux nibqgħu nassumu li Malta hija totalment nisranija, aħna multikulturali. Tajjeb, nirrispettaw ir-reliġjonijiet ta' kulħadd, ma nistax nimponu reliġjon fuq ħadd. Tajjeb, però mhux ħanaċċetta lanqas illi liġijiet f'pajjiżna ma jiddaħlux għax hemm il-pressjoni tal-Knisja. Aħna votajna għal partiti politiċi għal separazzjoni. L-Istat leġisla tifhem sa kulħadd jaf. Mela, se konna nifqu hawnhekk mill-kompetizzjoni. Aħna użur direttur. Iva Kart fl-ewwel ta' wissu tal-1970 dik kienet l-ewwel parti li Karl kien. Fadalli. Dik kienet l-ewwel parti, bat ħanerġgħu nistidnuh darb'oħra. Ħanistidnuh darb'oħra. Ma jinfadal id-domanda esklusiva tiegħi tas-soltu. Oh, miħi. X'ġara? Xiex le.
Too much. Le, jiena laqbija dejjem dik. Ħaj għamililek, hija, sun kellha maħdux għamililek. kwisi. Għamililek. Ħana mililek. Jaqa. Min taħseb li għandu jkun is-sidku tal-Belt Valletta? Bis-sereta. Le, Bis-sereta. U le. Nista' weġiba xorta. Weġiba, weġiba. Jista' jkun hemm ħadd Ajr Alfred. Jista', jista'. Minn Belba. Għara kif ġibtu Apparti ċajt. Jiena fit-tfuliti trabbejt fil-Belt Valletta man nanni tiegħi. Tajjeb, u jien niftakar sew illi għaxin nannu kellu negozju fi triq il-merkanti. Fil-5 jidlam fix-xitwa. Ma kont tara li l-ħadd. U kun hemm il-pulizija bit-torċ, inti fejn sejjer boj? Għana jo sejran tinnanna. Sejran tinnanna. Iġri. Stat pulizjeski il-belt, imma insomma, kont rajt il-dumbat, meta Alfred Hauver pala sindku, l-affarijiet totalment inbidlu, miex kwistjoni ta' għax il-kummerċ ta' le, li tkun belt vibranti. Tajjeb belt kapitali, li tħossa belt kapitali ta' pajizek. Belt Ewropew. U saret l-għażla naturali ta' kulħadd. Issa Issa xajstidinni ju. Illum il-Belt Valletta tikkompeti għat-turizmu u tirbaħ. Fuq Praga. U tirbaħ. Blit kbar. Mela, id-domanda tiegħi hija di. L-għonet aqleb l-ID card fuq il-belt. Mela, Karl Stanjo Navarra jemmen f'ħajja oħra wara l-mewt? Ħajja oħra wara l-mewt, le. Le. Uwejja. Is-sieqaf għallek le. Dimmani fil-ħus. Għallek le. Imma għalix? Għax kol bidu għandu tmim. Ma temminx. Inti tmut, un-bat il-ruħ imur jew il-ġenna jew il-infern. Ħafna Ma dak mhux jgħidu ħajja u hija ġdida. prova illi meta kienu qed imutu Imma dika tranzizjoni qed bejn il-ħajja u imutu l-mewt. u reġgħu ġew lura li raw tan il-mem li dawl Aha. u deħlin Ma x'imkien. dik ma tfissirx ħajja, dik ma tfissirx ħajja wara l-mewt, hija inti għandek it-tmim tiegħek wasalt. Nifqu għawas, mux program wieħed rridu tnejn oħra. Le, le, Grazzi li kontu fil-programm li jmiss. Ma' Karl Stanjo Navarra, id-domanda titkompli dwar il-ħajja Wara ħafna iktar. wara l-mewt u jiena rrid nistaqsik ukoll fil-programm li jmiss imma din ta' min isegwina il-ġimgħa d-dieħla għat-tieni parti Mux bil-fors il-ġemad diħla. imma ħjar inkomplu continuity. Le, continuity għandu jkun. Le, Ma mux il-ġemad diħla. ta' wara. Forsi ta' wara tkun. All right, skont l-agenda. Għaxana, tinsiex li mux ħanħorġu klirek famis xirka, per eżempju, il-program tijak, tajjeb. Ma jrid nistaqsiħ darboħra jekk jara xi ħaġa ħażina fil-Partit Laburista. Tirrispondi xalissa, rispondi dal-boħra. Mela l-Partit Laburista perfett. Alla Tajba ħares. di. dal-boħra. Xaffarijiet daw. Sejna parti mill-Partit Laburista, imma maħniex perfetti, mela kulħadd mela ħana perfetti, ma mur mill-bnedmin. Mill-ħin. Komplu sommu. L-iktar ħaġa importanti li għandu l-Partit Laburista hija li iktar maqut mill-Partit Nazzjonalista. Però ħankun ċar, laqda titissaqija. U għalhekk il-Partit Laburista baqa' miexi għax kellu mexxej Joseph Muscat u issa Robert Abela illi fl-opinjoni tiegħi Robert ukoll qed jaħdem ukoll għall-laqda mhux biss fil-partit imma fil-pajis, importanti ħafna. Grazzi ħafna l-kontu maħna sommu kuntat. Ija, fl-axar domanda tiegħi. Fuq 9-8 Għandi domanda interessanti. Tiġabit lu Fitta. Aw, fit, sorry. Edin sew, intom ta' Iva naqta ħammorru. Le, da, lek jaraw il-program ta' ġan ikonu nġildu. Taf li għalek ċewna fuq radio. Kontu segwina, il-verita. Jom kemm il-darba ġembilt il-kom. Kif kontu Augustus maħna. Pa konta ħaġa importanti. Issa l-lum ħana l-qubija. L-Mintara, President ta' Malta. Issa hej, dik mistoqsija. Il-Minnara President ta' Malta. Għandu jkun mara jew raġel. Wara George Vella. Ma tammilx differenza li Ejja, semmini persuna. Persuna wahda, Michael Falzon. Jiena, Michael Falzon. Jiena, nissuġġerixxin, il-perit Carmenu Vella. U koll. Nintaqaw bħallum 8 għal. Ejja, semmi wieħed it-teħdej għal-Prim Ministru.
Xis. Forsi jkun qed jarana. It-tnejn li semmejtu tnejn tajbin. It-tnejn li semmejtu tnejn tajbin, naħseb għandu ħafna idejat. President ta' Malta nagħmlu Lemi Bezzina. Ma taqbilx? Emmi Bezzina nħobbu ħafna, mela. Le ma jxaqlux. Jina raħ President il-Lemi. Jiswa jgħawem jivvota l-belt. Buskuttina l-ġumma d-dihla. Tisli! Ciao, ciao. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,